program Follow-up Live mill-studio ta' NetFM sal-ħin ta' satej. Grazzi tal-li ser tkunu qegħdin seguna u grazzi li Ramon Farrugia li qed jiddiriġi il-programm illum. Sinjuri, illum ser niddiskutu l-attitudni pożittiva għal saħħitna. Hemm għalfejn nimirdu, hemm biex nibdew nieħdu ħsieb saħħitna. Allura il-prevenzjoni kemm hi fattur importanti meta jkollna attitudni pożittiva lejn id-diffikultajiet f'ħajtna. Kemm u kif il-kwalità ta' ħajja titjib, l-ikel u l-eżerċizzju kif ser nikkombinaw fil-ħajja ta' kuljum. Biex niddiskutu dan is-suġġett, sinjuri, għandi miegħi lil coach Matteus Grasso, fil-fatt ukoll għandi lil Marvic Massa li apparti il-kundizzjonijiet li għandha ma qatax qalba u sabet sistema kif tgħix kwalità ta' ħajja aħjar. U Marvic ħatajdilna l-istorja tagħna. Intom tistgħu tipparteċipaw f'dan il-programm billi tistaqsu mistoqsijiet kemm il-Matteus u kemm l-esperjenza ta' Marvic li ħatajdilna u niltaqgħu magħha dalwaqt fuq 21230 jew nkella SMS number 5061 3101 tistgħu tibatu ukoll il-messaġġi tagħkom apparti li iċċemplu. Grazzi tal-li lqajtu l-istedina tiegħi nsellmilkom kif intom. Grazzi lilek u nsellem ukoll is-semmija. Mela, Marvic, ħanibda bik għax ovvjament l-istejjer umani nassoċjaw lilna nfusna magħhom u meta jkollna stejjer umani fil-programmi dejjem jagħmlu impatt għax dak li jkun min ikun qed jismana jirrelata mas-suġġett u mal-istorja tal-persuna. Mela, inti persuna li kont 130 kilogramma u kol ħatajdilna kif talajtom daw il-130 kilogramma, pero mhux biss. Int għandek diversi kundizzjonijiet. Ħanibdew bil-kundizzjonijiet li għandek u imorru lura u tirrakkontanna kif tlajtom dan il-kilogrammi żejda li huma ta' dannu kemm għalik fiżikament. U aktar bil-kundizzjonijiet tiegħek ma stajtx tagħmel, kont limitata biex tagħmel ċertu eżerċizzju wkoll. Ekku, fil-fatt jiena meta bdejt nikber fi żmien l-iżvilupp u hekk minn dejjem kont tfajla overweight, il-peace baqa' tiela. Ovvjament għax kont niekol. Qatt ma għamilt eżerċizzju dejjem bejn studju, bejn l-affarijiet tal-iskola u hekk, ġifieri qatt ma kont nagħmel eżerċizzju. Imbagħad kelli accident bil-karozza u ftit wara riżultat ta' dak l-accident kelli slip disc, ħarġet li slip disc. Ovvjament it-tobba u l-professuri dejjem isemmu il-peace, għaliex il-peace ma jgħinx għax dejjem qed imur fuq id-dar, kelli wkoll injury fl-irkoppa u eventually żviluppajt injury wkoll fi spalti. U dak kien kollu riżultat tal-accident li kelli. Ovvjament kif għatlek il-peace ma kienx qed jgħin, it-tobba dejjem jgħidulek trid tnaqqas, okay, kif se nnaqqas. U ħafna drabi inti f'moħħok tgħid dieta, mela qed nikol ħafna nibda nnaqqas u kien hemm żmien fejn għamilt dieta mingħajr guidance ta' ħadd. Inżilt, veru kont inżilt madwar 50 kilo, però inżilthom malajr għaliex ma kontx qed niekol u ovvjament erġajt tellajthom malajr. Bil-kundizzjoni ta' l-slip disc kien hemm żmien fejn laqqas biss kont nista' niċċaqlaq, ħafna drabi perjodi ta' 6 weeks fis-sodda fejn jien ma niċċaqlaqx. Ovvjament fis-sodda tikol iktar. Ekku, min jiġi jarak ħafna drabi, ekku, boredom, dwejja. Tibda tgħid għalfejn ġrali hekk għarax ġarali u ovvjament dejjem tikol u l-kilos jibqgħu tilgħin. Wabbli laqas kont qed toħroġ allura qas il-peace ma kont qed taraħsila. Ekku, inti ma tirrealizzax sakemm one fine day xi ħadd jarak u jgħidlek il-laħwa speċi ħsieb ta' attenta. Ġibdulek l-attenzjoni. Iva wkoll u kull darba illi pereżempju mmur l-isptar minħabba l-kundizzjoni il-professur sort of jgħid miegħi għaliex jien qed nibqa' ntella l-weight. Jien għandi tifel li huwa fit ħafna, ġifieri kont nipprepara anki ikel għalih u jien niekol li fettilli u ovvjament ma kienx tajjeb u rrid nagħmel xi ħaġa.
Rajt dak li kien Matteus kien qed jikteb speċi fuq Facebook u għet xi ħaġa differenti qed ħanieħu ċans qed mhux nagħmel 3 weeks, 4 weeks u nerġa' naqa' imma għaddew sentejn u għawadni. Ġifiri, meta ltqajt ma' Matteus tant għandu pożittività u tant jinkoraġġik illi ma qtajtx qalbi u bqajt għaddejja b'rutina ta' eżerċizzju ovvjament Fil-fatt iktar il-qudiem nixtieq ukoll li taqsam magħna kif bdejt, għax biss li biss paltek tuġa, dak li jkun, Matteus jaqta' qalbu jgħid jiena m'għandix ċans, għax ħammur għall-arf, għandis li bdejt ħammur nagħmel l-eżerċizzju. Dika waħda u naħseb Marvic s'issa ma semmeċ oħra kbira, illi minn Birżebbuġa tiġi Naxxar, li dik diġà ħafna nies u nifhem illi anke bit-traffic diġà ħafna nies jgħixu, imma u taħdem St. Andrews, ġifieri St. Andrews għandha tifel, huwa tifel li huwa anke għandu bżonn il-bżonnijiet tiegħu ġifieri huwa atleta x'jiena nafu ġieli rajtu ma' Marvic ukoll. U anke għandha hobbies oħrajn, tirrexta, tkanta? Le, tirrexta żgur, għax rajtek. Ġifieri hemm min ikollu raġuni waħda, jew ħansejħu l-aħjar skuża waħda li minħabba fiha ma jagħmel xejn. Marvic fl-opinjoni tiegħi għandha 1000 raġuni illi kważi tista' seħilhom validi għalfej ma tagħmel xejn, imma għażlet illi tajt isma' jiena għal dawk ir-raġunijiet għalihom għall-istess ħaġa jiena rrid li nagħmel xi ħaġa. Għax jiena naf li jekk nagħmel xi ħaġa jien ħajgwadanja t-tifel. Jekk ħajgwadanja t-tifel naf li anke hu personalment ħajħossu aħjar, ħajjidher aħjar. Jekk jiena anke nista' nkun hemm għalih għax ħankun medically fine u ħankun b'saħħti, jiena nista' nagħtih aktar u mhux anqas. Ġifieri dawn huma affarijiet dawn huma deċiżjonijiet illi ħadet Marvic u llum il-ġurnata jekk il-bambin irid qabdet triq li hija pożittiva ħafna qatt ma nistgħu ngħidu waslet jew għamlet suċċess għax huwa proċess. Tajjeb il-proċess ma li twaqfu tibda sejjer lura. Da m'hemmx triq illi tgħidlek ara wasalta u ħanibqgħu għal dejjem. La fl-edukazzjoni. Jiena biex niċċajta dulsi ma nħobb ngħid lil kulħadd kieku l-istess eżami tal-mezz li għamil tal-low level taw li ġimgħa wara għax dik il-ġimgħa waqaft nistudja bli kont iġib nofs il-marki għax ċertu affarijiet ma tibqax tiftakar. U din l-istess ħaġa, kwalunkwe ħaġa li inti tabbanduna ħadd tmur lura u m'hemmx għażla oħra. Ma Marvic għażlet illi l-proċess li bdiet komplih għax taf illi ħadd kompli t-tejbu flok ma jkompli jmur lura. X'kien it-turning point Marvic għax b'daw il-kondizzjonijiet kollha għandek fuq l-40 sena, ġifieri. Qed tgħidli li minn dejjem kont qawwija, allura ta' 40 sena għaliex? Tibda tmur f'ħwienet tal-ħwejjeġ, kulħadd jgħidlek leta ma nikkejterjawx għas-sajs tiegħek, leta hawnhekk m'għandna xejn għalik. Tmur l-isptar il-professur beda jirrabja. Jiena eżmetik ukoll, ġifieri il-peace ma jgħinx. Lażmaw l-eżerċizzju mela wkoll nitkellmu. U kien hemm żmien fejn jiena ħadd break mit-teatru minħabba li t-tifel kellu low levels u qed f'dan iż-żmien mela rrid nagħmel xi ħaġa lija. Kemm importanti di li tagħmel għax Matteus kif semma tajjeb semma t-tifel tiegħek li tkun hemm, però kemm irridu jkollna ħinnijiet għalina wkoll biex ngħidu dan ħanagħmlu għalija, speċifikament mhux qed inkun egoista. U għalih. Eżatt, għax jekk inti tkun healthy, jekk inti tkun b'saħħtek, jiena f'siġġimat jekk nagħmel siġġimat ġo sodda min se jwasslu, min se jieħdu law, min se jieħdu lem. Jiġifieri dik kienet bonus illi jiena thank God f'dawn is-sentejn issa ma kellix il-bżonn illi noqgħod siġġimat oħra fis-sodda. Meta bdejt, ovvjament, il-bidu kien ibes u jiena wara l-ewwel session li għamilt ngħid mamma mija u fejn ġejt, jien x'se nagħmel, kif se nkampa, dik ma nafx nagħmilha, dik ma nafx nagħmilha. Wara l-ewwel 5 minuti fil-warm-up kont diġà ħammut. U bdejt ngħid fadalli nofsija kważi oħra,
Imma il-proċess bil-mod, ma tistax, id-dinja ma saritx f'daqqa u l-istess l-eżerċizzju. Jiena ma nipretendix li kont ħanidħol fl-ewwel ġurnata u nagħmel nofsi għaddejja, x'in waqaft, m'hemmx għaġla, ma jimpurtax. Ma kienx hemm għaġla biex ittella dak il-pis kollu. Ekku, ġifieri il-pis jitla over the years, ma laqas tippretendi li jinżel. U l-isbaħ waħda dulsima biex nżid naqra ma' Marvic qiegħda hawnhekk. Illi minkejja il-proċess jieħu żmien, tajjeb, u aħna qegħdin f'soċjetà, id-dinja kollha ta' illi tafa s-switch u jixal id-dawl. Mela tippretendi li anke ġismek, dak kollu li lek ittella. It-teknoloġija tal-lum iktar u iktar. U xek, dak li lek ittella f'40 sena nippretendu illi tagħmel xi ħaġa u biha jitlaq kollu. Però r-realtà mhijiex hekk, jiġifieri anke meta mara tkun pregnant, tieħu żmien tagħha biex twelled. Meta aħna ma nifilħux anke sempliċi rieħ, jieħu żmien tiegħu biex jitlaq. L-istess il-proċess ta' biex inneħħu x-xaħam biex nittownjaw, għandu l-proċess. Imma l-isbaħ waħda qedaw. Illi ġismek jgħinek ħafna biex dak il-proċess iżommu. Hemm il-famużi feel good hormones, l-endorphins, tajjeb, pereżempju li dak iġelluk tħossok happy. Hemm dak iċ-ċertu sens ta' fulfillment. Illum għamilti training, ma qatx nitażżen, I'm proud, I'm achieving. Hemm il-fatt li inti anka ħatmur eżempju ġo ħanut u għavolja għadek ma wasalx fis-size li tixtieq li tasal, qed tixtri żewġ sizes għamla dak diġà ħajdlek il-laħwa x'differenza. Forsi anke l-gwardarobba stess għandi miet jekk forsi mhux eluf ta' euro mejtin illi jerġa' jtajthom il-ħajja. U dak il-journey isu għandu l-milestones, għandu hekk isu dak li nsejħu maħna checkpoints. Illi għavolja għadek ma wasalx it-triq kollha, għax s'issa għamilt l-ewwel parti, dik l-ewwel parti għandha r-rigal tagħha. It-tieni parti għandha rigal ikbar, it-tielet akbar, u noqogħdu sejrin hekk. Ħafna ħjar għax min jikkumpara ħdama li isek qed tistudja l-eżami. Jekk studjajt għall-eżami u ma ddejtx, m'għandekx il-ċertifikat li mqal jurik li provajt. Imma f'pass or fail. Jekk għandek fail m'għandek xejn. Dan anke jekk ma tasalx għal gowl aħħari tiegħek, jekk imqar wasalt ftit il-bot, diġà għamilt u qed tħoss differenza enormi. Ma nisma'w għamlant Marvic. Għax Marvic hija l-protagonista u s-semmija ħafna mis-semmija li qed jassoċjaw irwieħhom. Fil-fatt jiena l-istess meta bdejt kien hemm min fl-istess klass kien qed jerfa' weight ta' 4 kilos, kien qed jinaqas il-weight tal-1 kilo. Jiġifieri int bdejt b'ġismek stess. Ma kont nerfa' weight xejn. Ovvjament minħabba l-kundizzjonijiet. ċertu exercises lanqas stajt nagħmilhom, imma trainers dejjem kienu hemmhekk. Ġifieri kellek pjan speċifiku għalik importanti. Tibdel jew tadatta l-eżerċizzju għal dak li inti għandek bżonn. Pereżempju, jien laqas kont ninżel mal-art, għax kieku kont ninżel mal-art ma kontx inqum, illum nista' nagħmilha faċilment. ċertu exercises li forsi ma kontx nagħmilhom dak iż-żmien. Illum nista' nagħmilhom f'ċertu exercises oħra nista' nerfa' weight li huwa pjuttost weight tqil komparat ovvjament ma' meta bdejt. Kemm domt biex adattajt ruħek? Niftakar wara l-ewwel session laqqas stajt nimxi. Mort ix-xogħol l-għada u kulħadd jgħidli x'ġara bdejnilhom tkellmunix. Laqqas il-bathroom ma tkun. Eżatt, laqqas il-bathroom. Però wara l-ewwel ġimgħa u nofs bdej il-ġisem jibda jaddatta. Mhux qed ngħid illi il-progress sar malajr, imma kull session tibda ssir naqra iktar faċli u allura inti tista' tagħti dik in-naqra iżjed matul dik is-session. Illum nagħmel 2 sessions, ġieli 3 sessions wara xulxin, ikun hemm ftit break, ikun hemm ftit break bejn waħda u oħra, ġifieri il-ġisem tiegħi jista' jħendilja l-istress. Ġifieri l-kundizzjonijiet li għandek ma jwaqfux. Semmejt li 3 kondizzjonijiet, għandek l-ażma, għandek spaltek u għandek slip disc. Il-slip disc ġifieri. Eżatt, ġifieri ħafna jista' jitkellem fuq. Ħafna nies jgħidu kif ħadd tagħmel exercise, kif tinżel mal-art, kif. L-importanti li inti il-ġisem tiegħek iddarrieħ u nista' ngħid illi f'dawn is-sentejn illi bdejt it-training ma kellix għalfejn noqgħod fis-sodda. Ma kellekx, ġifieri minn dak iż-żmien hawn. Ġifieri biex naraw il-benefiċċji. Ekku, ġifieri training ovvjament għaliex qed isaħħaħ il-muscles li jiena qatt ma kont qed nuża.
Allura, dak għeni biex jiena ma jkollix għalfejn inkun muġuwa. Ġifiri, meta wieħed jgħidlek għax bdil kondizjoni ma tista' tagħmel xejn, mhuwiex veru, tagħmel dak li huwa tajjeb għalik, minix ħammur nerfa' jien naf 9 kilo. Il-gwida importanti. Ġifiri, ma li kollok xi ħadd u li jgwidak jgħidlek, isma' anki pereżempju llum ġili sadalodu stess, kien hemm exercise jiena da ma nistax nagħmlu, mela hekk dak ma tistax tagħmlu, għamel xi ħaġa oħra minn floku. Matteus, kemm importanti min għandu kundizzjoni ikun gwidat mhux imur u jaffeċ waħdu għax jista' jagħmel ar. Ekku, fil-fatt tara, suppost ħanpoġġi l-kelma suppost, kull min jibda anka pjan ta' bidla, jista' jkun ta' ikel jew inkella u jew ta' exercise, trid tieħu parir qabel li jkollok ċertu clearance. Mela, jekk hemm injuries, jekk hemm kundizzjonijiet li huma ta' uġieħ jew inkella mediċi, l-aħjar tieħu parir jekk huwa xi ħaġa fiżika mingħand fiżjoterapista illi dan jista' anke jeżamina b'mod speċifiku u jgħidlek isma' Mary, inti tista' tagħmel hekk, però tagħmilx hekk, għamel dik u mhux l-oħra. Fejn imbagħad hemm anke kundizzjonijiet ta' mart bħal pereżempju semmu aħna diabete, kolesterol, eċetera, ta' min jieħdu parir ta' tabib u naturalment anke ta' nutritionist u jew dietitian illi qed jgħinna anke along the way. F'dal-pajjiż sfortunatament dulsima imbagħtu ħafna fejn jidħol il-professjonisti sfortunatament f'dak li huwa l-follow-up. Illi inti tqajt ma' persuna darba u mbagħad laqqas għandek idea il-persuna x'inhi tagħmel. Jiġifieri huwa sigrit xejn, parti mir-raġuni għalfejn anke Marvic kompli tagħmel progress huwa illi jkun hemm sistema illi kull ftit ġimgħat tajjeb imqar nitkejlu nintiznu, naraw stima anka ta' kemm ix-xaħam forsi naqas jew żdied, għax ovvjament ħajkun hemm min illi forsi mar xi cruise in the meantime u jkun tera xi naqra anka bix-xaħam. Illi tkun hemm anka dik iċ-ċertu personal touch, ġifieri anka bħala coaches jiena nenfasizza ħafna illi anka jkunu hemmhekk mhux biss għas-session imma wara u qabel is-session biex tgħid kelma. Għax dak li jkun, mhux bil-fors għandu bżonn dak il-ħin professjonist, ġast għandu bżonn jiftaħ qalbu, jista' jkun min ikun. Iġifieri, skużani waqaftek. Għaxxej. Iġifieri inti tajt li ħafna mill-obeżità jew minn ikel żejjed tista' tkun għax persuna soċjalment mhux qed jintegra jew persuna emozjonalment tkun għaddejja minn xi trauma, minn xi inkwiet, minn forsi xi problemi li kulħadd jista' jkollu? Ironikament Marvic tista' tgħidilna aktar għax Marvic għal ma jafx hija psychologist ukoll. PSD teacher. Studjajt psychologist, skużani, u taħdem PSD teacher. Eżatt. Tajjeb, skużawni. Allora tista' tgħidilna anka hi s-sitwazzjoni u tajba qiegħda hawnhekk. Għax hemm min jgħidli imma jiena naf x'għandi nagħmel ta' kif ma nagħmlux. Marvic hija case in point. Talmet x'għandha tagħmel, imma meta jiġi biex tagħmel l-azzjoni, trid tieħu l-pass u tagħmlu. Għax taf kemm taf, jekk ma tagħmel xejn minnu minn tħata sal-imkien. U għall-mistoqsija tiegħek normalment iva dulsima illi ħafna drabi l-informazzjoni għandna. Illum anke taqbad il-mobile u tfittex healthy food, fat loss food. Visibilli u idejat jiġik, ġifieri mhux kemm taf x'tagħmel minnu illi jgħod. U iva, ikun hemm min illi anke f'mumenti ta' stress, f'mumenti ta' forsi li tkun bored, illi ma tafx laqbad tagħmel, tafx suppost ikol, però ħadd mur għall-imbarazz. Jekk speċjalment qiegħed id-dar. Id-dar isa vending machine dulsima. Però fuq livell ħafna iktar diffiċli biex ngħidu hekk, għax vending machine forsi taħarqek qalbek u tarak li qed titfala l-flus. Tajjeb, euro wara euro niżlin. Imma d-dar, il-fridġ u l-kaberd huma free for all u inti bla ma trid f'mumenti huma x'inhuma ħadd mur taċċessa. Hawnhekk għandi xi SMS naqrawhom iktar tard 21230 jekk tixtiequ taqsmu magħna ħsibiet tagħkom jew għandkom xi mistoqsijiet idħlu magħna f'din id-diskussjoni. X'kambjament rid tagħmel f'ħajtek? Issa fej jidħol id-dieta, il-follow-up kif tkellem Matteus u anka biex tkun tista' tagħmel il-pjan tal-eżerċizzju. Kien hemm xi tibdiliet trid tagħmel? Jiena funny li naf kont nipprepara ikel illi kien healthy minħabba t-tifel u kifat jiena immur u nixtri dak li jkun. Ġifieri meta inti ħadd tagħmel dan il-pjan importanti li jkun hemm ħin għal preparazzjoni. Li tipprepara naħseb huwa keyword
għas-suċċess. Għaliex? Għaliex inti jekk inti wasalt wara ġurnata xogħol u m'għandek xejn lest, batt ftaħt il-friġġ, ftaħt cupboard u li sibt kilt. Bħalissa u ġifieri issa anki tħalt f'ċertu rutina ma nixtrix affarijiet illi jew ħanirranġa, nipprova ma nixtrix. Għalkemm jiġu momenti fejn jien ukoll naqata, ġifieri mhux ma jfissirx li ħajti issa saret biss healthy food u Jew għandek cheat meals, relapse ikollok? Le, għandi cheat meal ukoll, ġifieri imma importanti ħafna li dak iċ-cheat meal ma jsirx a cheat day jew a cheat week. Imma jekk jiena pereżempju jiena f'ħansifer, jekk jiena għandi okkażjoni, fil-bidu forsi kont ngħid le tagħmela jekk għandi tiġ ħammur u ma ħanikol xejn u mhux illum il-ġurnata nista' naddatta jekk jiena forsi kilt kwantità mela matul il-ġurnata qabel ħanoqgħod ftit iktar attenta, il-jumejn ta' wara ħanoqgħod ftit iktar attenta, ħanagħmel session exercise extra. Ġifieri mbagħad inti anke tibda tidra lilek innifsek da ma tistax tagħmel ħajtek bid-dieta kif ngħidu, it has to become a lifestyle. U propju dak il-lifestyle illi ġalek tkompli, għaliex jekk inti ħatamel ħajtek bid-dieta portions żgħar. Il-met illi inti ma sax tikol dak, ma sax tikol l-importanti l-kontroll u li inti titgħallem tadatta illi ddaħħal kemm jista' jkun affarijiet ukoll fil-meals tiegħek fejn jinnaf jgħidlek le dak ma tistax tieħdu jinnaf olive oil jew anzi importanti li jkollok minn mit-taħlita kollha fil-meals tiegħek biex daw ma jsirux boring. Li qed tgħid vera mill-aqwa inti Marvic huwa kunċett importanti illi aħna il-fitness, il-fat loss seħlu li trid hija temmek biex ħajtek tkun iktar komda. Mhux tibdel ħajtek biex toġob lil fitness u lil fat loss, għaw din l-idea li ta' min nikkoreġuha daqsxejn dulsima. Illi inti trid, pereżempju, tevita tiġijiet, tevita parties biex ma tagħmilx ħsara lil vjaġġ tiegħek tal-fat loss tal-fitness. Il-prinċipju huwa bil-kontra. Illi inti qed tagħmel il-fitness u l-fat loss fil-ġranet l-oħrajn illi m'għandekx avvenimenti, biex dakinhar tal-avvenimenti tħossok ħafna aħjar, tħossok ħafna iktar konfidenti u tħossok li dal-avveniment inti aħjar mill-aħħar avveniment illi kellek għax komplejt tagħmel progress bejn avveniment u ieħor. Allura min jgħidli x'nagħmel ma mmurx tiġijiet jgħid ngħidlu mmur u hu pjaċir. U ntih daqsxejn pariri żgħar, daqsxejn ta' hekk nistgħu ngħidu hekk. Il-moħħ huwa interessanti dulsima għal fatt li jekk jibda jgħid iva mill-ewwel, tipikament ħajbqa' jgħid iva il-lejl kollu. Mela kien għamalli dħalt laqatni l-waitress. B'tazza ma nafx, aperitiv, xampanja, ma tantx nifhem jienta. Anyway, imma malli dħalt attiva l-ewwel drink. U l-ewwel darba li rajta għaddejja kellha l-meatballs u attiva mill-ewwel, isu jibda inti jkollok ċertu barriers li jibdew jaqgħu. Jekk inti titgħallem tajt le, skip, tkun ħafna iktar faċli biex tajt le skip anka later on. Għax wara kollox ikoraġini jekk sejjer żball dulsima, però ħa nitkellem f'ismi. Illi mhux kull ikel illi inti mort f'dak il-party jogħġbok jew f'dak it-tieġ. Kważi huwa l-vizzju li laqeda u hi ħanduq kollox. Però tistaqsilek innifsek dik kemm toġobni. Mhux tanta, ngħaddi mingħajra. Però li ma nirrealizzawx huwa illi dik in-naqra li ngħaddi mingħajra ħajkollha riżultati daqsxejn kbar. Illi rridu nirsistu daqsxejn iktar bl-exercise biex imbagħad naħarquh. Allura huwa wert id-dak. Iva jew le. Jekk le, jekk mhux daqshekk favorit, naqbżu. Ir-realtà ta' mek kemm min jgħidli mat il-famuż cheat meal, x'għandi nagħmel fih? Qabel xejn ħanati daqsxejn anke l-ħsibijiet tiegħi dulsima. Meta inti jkollok pjanat dan il-famuż ikla illi biha inti komplejt ma tal-familja, jiedna f'ħrixt u ħadd pizza żgħira minn flok selid. Jew inkella ħadd ikla normali u ħadd daqsxejn ta' deżerta. Number waħda nagħti il-parir illi tmur għal dak l-aktar oġġett illi jogħġbok. Għalfejn inti għandek tajt iċċejt mejl illum avolja ma tantx jogħġobni ta' ħanieħu lażanja. Mhux wertit. Jekk ma tantx jogħġbok, tajjeb, ħu xi ħaġa li togħġbok aktar, jew inkella might as well kompli bil-pjan normali tiegħek. Però l-moħħ ara kemm interessanti. Jekk jiena ħanajdlu nhar il-ħadd wara nofsinhar għandna dik it-trit. Illum li forsi ġini attakk nervus u għandi abtit immur nikol l-ewwel ħaġa li nsib id-dar, ħanajdlu le, għax illum għadu l-ħamis. Nhar il-ħadd wara nofsinhar għandi dak iċ-cheat meal. Da iżek qed tajt ikollok tifel illi jgħidlek Mami, jixtri l-PlayStation u għajdu lebni, ma rix naf, ħajfittat. Ta' minx riklami.
Tassew, il-laħwa, tant skużani. Tantu l-aktar eżempju li nuża li ġef moħħi. Tajjeb, kollok xi multa batalini. Mela, ħajlek ma jixtrijeli. Jekk inti tgħidlu le, da ħajbqa' jippersisti. Jekk inti tgħidlu Jake, tajjeb ħanejdu li jismu Jake. Jekk inti ħadmur tajjeb fil-eżamijiet, kif naf li inti kapaċi tmur, nixtrijilek dik. Ħaj serja. Għandek xi ħaġa to look forward to. Moħna, ġisimna, eżatt li. Imma għandna nabbinaw daċċit milli qed tajt int ma' ġurnata partikolari biss jew tista' tkun fil-ġimgħa għandi okkażjoni ħammur għalija. Illum il-ħamis, illum l-erba' għandi avveniment. Però is-sajf, ma nafx, bil-esperjenza sa tiegħek Mattias, għax intara ħafna nies. Kemm hu diffiċli li żomm li kellu u l-eżerċizzju iktar mix-xitwa għax mix-xitwa forsi hemm is-sopop li jgħinu ma toħroġ daqshekk. Però hemm nara l-kesħa forsi hawn min jgħidlek imma fis-sajf kulħadd jiddeverti, kulħadd joħroġ fejn il-baħar, fil-għaxija jinnaf xi konsert, irridu nsejmu x-xorb għax ma tantx jissemma meta nitkellmu fuq in-nutrizzjoni. Ix-xorb kollu alkoholiku, kollu zokkor, ġifieri dak jagħmel effett, is-soft drinks jagħmlu effett, ġelati. Ma nispiċċaw qatt. Is-sausages fuq il-barbecue, il-famużi sausages, garlic bread. Għanqabbadkom l-aptit. U jiena ħobb inħares li għalej dan il-lenti. Huwa provat dulsima illi meta jkun hemm dik l-alfa male jew l-alfa woman ħansejħula hekk, illi xi leads by example, mela jgħidu pereżempju Marvic għal-mod tal-kelma għandha barbecue u ħajkunu grupp ta' 10. Waqt li ħadd ieħor qatt tiġi pizzalzett jew inkella milli kien hemm kiel eċetera, Marvic tmur preparata, Marvic diġà qed tissettja ruħha bħala dik il-persuna to look up to. Mela jekk xejn, il-fatt li inti mort anka differenti minn ħadd ieħor mort preparata, diġà ħadd ieħor they will regard you ħanuża bl-Ingliż għax ma sax tiġini f'moħħi bħalissa bħala someone to look up to, bħala xi ħadd illi nammira. Dak diġà jagħtik ċertu status, jiġifieri jekk xejn dak diġà pożittiv minnu nnifsu. Issa, tgħidli imma so what? Is-so what qiegħed hawn. Illi inti xorta mort l-avveniment u jgħidu kif inhi, dan kemm ferħek iktar it-salzett flok ma kielt forsi riċetta tajba ħafna ta' chicken fuq il-barbecue forsi marinat. X'differenza millek dat salzett fajtek? Għax when it comes down, ħafna nies jgħidu aj ma xuġiħ ta' stonku, aħjar vera ma nibqax niġi barbecue, stax biex noqgħod jiena skużi, biħruq ta' stonku forsi nitfawaq, forsi billejn nitqalla da vera mhux worth it. Waqt li forsi kif tistanka tgħidilna Marvic u forsi ħafna nies li qed jismawna dulsima, l-ikel healthy la ħajokkupak u laqqas ma ħadħossok skomdu bih. Jekk jinserta jokkupak, on a side note, dak jista' jkun li inti intolerant għalih. Eżempju, hemm anka sempliċement il-frawli, jekk jieħu l-frawli jħossu bloated, jew jekk jieħu l-broccoli jħossu bloated. Dak mhux għax huwa ikel ħażin, huwa ikel li miegħek ma jaqbilx. Jew trid tadatta ruħek, pereżempju ċertu ħaxif bħal pastard kif qed tajt in-broccoli dak jagħmel ċertu effett sakemm il-ġisem jidraħ anke fis-soppa fuq. Ekku. Allura anka relatat mal-drinks li semmejt inti dulsima, emmin literalment jekk jiena ħriġt eżempju l-ġimgħa fil-għaxija, is-sibt bil-kemna fil-li sar, bil-kemna fil-li ġie is-sibt għax qiegħed mitluf. Tibda tinduna kemm daw l-affarijiet qed jaffettwawlek ħajtek literalment il-kwalità tal-ħajja. Nitkellmu ħafna anke Malta il-politika speċjalment bil-kwalità ta' ħajja ħjar. Kwalità ta' ħajja ħjar apparti kemm għandek iktar flus butek, hija kif inti qed tgħix u kif qed tħossok. Jekk jiena ħanagħmel ġurnata stonjat is-sibt bl-alkoħol li kilt il-biraħ fil-għaxija, hija worth it. Mbagħad ħaġa ġib l-oħra. Jekk xobt ħafna. M'hemmx għalfejn tisker għax m'hemmx għalfejn tisker, ix-xorb alkoholiku jiftaħlek l-aptit xi ftit jew. Emmi, illi apparti minn hekk jaffettwalek il-kwalità tar-raqda. U fih ħafna zokkor. U fih ħafna zokkor, mela jekk inti marqax tajjeb bil-lejl l-għada, hemm ħafna iktar ċans li ħajkollok aktar ġuħ. L-għada ħajkollok inqas aptit u enerġija biex tiċċaqlaq. L-għada wkoll probabbilment anka inti ħadd kompli tikkrejvja dak it-zokkor illi dan għax ta' minna jdu partikolarment ta' l-alkohol u it-sokkor huwa droga legali, bħalma huwa sigaretti huwa droga. It-sokkor speċjalment għax l-alkohol għandna rfin fuq l-alkohol, ma naħsibx li għandna rfin biżejjed kemm it-sokkor huwa nsiru dipendenti fuq. U t-sokkor huwa number one kawża ta' obeżità. U l-obeżità huwa jekk mhux l-ewwel jidher li t-tieni kawża ta' mwiet
F'Malta jekk mhux fl-Ewropa. Għax fil-fatt ix-xaħmijiet il-fets tista' tagħżel minn dawk it-tajbin għal dawk inqas tajbin, allura għandek għażla u tgħidlint li l-fets huma importanti f'ħajja. Il-moħħ magħmul ħafna minnu minn xaħam ta' jiġifieri il-fets huma importanti. Imma t-sokkor mhuwiex tajjeb għal xejn għandu l-ebda. L-ebda benefiċċju. L-ebda benefiċċju. Allura inti Marvic meta bdejt tidħol f'dis-sistema. Kif qal Matteus, kif kont id-dur magħha mela kien ikollok parties, mela kien ikollok barbecue? Kont tikol milli jkun hemm jew fil-bidu sakemm jiena isni setjajt li l-nifsi mhux kont nevita, amma meta kont immur party jew nkun naf li ħanoħroġ jekk ħanoħorġu niklu, dejjem kont nażel jew li nieħu salad jew li nieħu xi biċċa laħam li tkun grilled ma tkunx u ovvjament salad jew ħaxix, ġifieri importanti li tieħu l-protein ukoll, ġifieri jekk inti ħriġt importanti li meta tażel li kelli tażel ma jkunx ikelli ħajimlik ħafna li forsi jinaf nista' nagħmlu d-dar jew ikun ikelli inti xorta jogħġbok imma ma fihx daqshekk. U dejjem ibbażajt l-ikel tiegħek fuq proteini, karboidrati u ħaxix? Karboidrati ovvjament dejjem nieħu inqas, imma kull platt illi insajjar jew il-leħat dejjem kien fih anki ftit fetts ukoll, għaliex il-fetts kif konna din ngħidu huwa importanti, ġifieri li tikkombina il-karboidrati, il-proteini u anki il-fetts hija naħseb l-aħjar metodu li jiena sibt ovvjament bis-saħħa tan-nutritionist ukoll. Għax fil-bidu kont ngħid kif nista' nikolek. Imma iva tista' kemm il-darba tikol kuljum? Jiena nikol għandi 4 meals kuljum inqassamhom kif irrid. Jekk forsi meal wieħed kien fih ħafna ngħid mela l-lejla ħannaqqas ftit. Ġifieri mbagħad isek tidra qabel kif għatlek ma kont nikol qabel u meta mmur party ma nikolx jew nażel x'niekol. Illum il-ġurnata wkoll nażel x'niekol. Importanti, għaliex dik noħodha bil-fors, jew kif kien qed jgħid tajjeb Matteus, xi ħaġa li forsi mhux daqshekk jew li noħodha kuljum mort dal-parti u ħatta. Nippreferi jekk mort ħadd xi ħaġa li mhux normali noħodha. Li l-ġisem jidra, jiġifieri is-sistema irridu nixxukjaw kontinwament il-ġisem jew nitrikkjaw il-kelma kontinwament il-ġisem. Pereżempju jekk Marvic qed tieħu 4 meals kuljum, 4 kliet kuljum dak il-ġisima ħajdrah. Allura jrid tkun hemm xi ftit jew iskambjament anka il-mod kif niklu kif inqasmu l-ikel. Da veru jew le? Il-kelma hija skont Dulsima. Mela Marvic ta' minn ngħidu li pereżempju kull meta tiġi għall-exercise ħajkun hemm exercises differenti, mela qatt ma qed tagħmel dejjem l-istess ħaġa. Min min-naħa l-oħra pereżempju kif qed tgħid inti jikol dejjem l-istess ammonti u jagħmel l-istess exercise għal mod tal-kelma l-famuża mixja, ġismek ħajidraħ, ħajadatta għalih u mhux se jibqa' jkun hemm progress. Huwa dejjem tajjeb għal moħħ. Imma aħna nitkellmu min irid jitlef il-peace. Naqblu illi biex jibqa' jkun hemm progress, naturalment ma jistax illi aħna nibqgħu nagħmlu l-istess ħaġa. U jekk qed tinnota qed nipprova anke nibdel il-kliem għax normalment Dulsima jekk ninnutaw ħafna min-nies jgħidu jrid nitlef il-weight, irid innaqqas l-ikel. Il-moħħ diġà qed ngħidulu, uj, li għandek illum ħabda noħodlok minnu u dak ma jridix. Il-moħħ irid jibqa' mhix il-qudiem. Mela minflok ma ngħidu pereżempju rrid nitlef il-weight, ngħid irrid nider iżbaħ. Anka tħossok aħjar inti u tgħidha, però l-aktar li nagħmluha di biex mentalment nibqgħu iffukati għax il-pożittiv ħajjejna biex naslu ħafna iktar. Dulsima, lura għalli semmejt li inti għax jiena vera faċ niddevja ma' doffi. Anyway, illi jekk ħanamlu l-istess ħaġa maħniex ħanamlu progress. Imma, it-tajba qiegħda hawnhekk. Dik hija raġuni oħra għalfejn huwa tajjeb illi nippjanaw il-famuża treat meal. Għax meta inti il-ġismek imdorri tieħ ċertu ammont ta' ikel ta' kuljum, la. U jkun hemm surprise, ġismek kif qed tajt inti qisu ħajjieħu l-benefiċċju tiegħu ta' dak is-surplus. Allura kemm hu tajjeb ukoll illi ta' kultant imqara darba fil-ġimgħa niklu ftit aktar mis-soltu. Kważi ta' gwadan. Huwa ta' gwadan. U l-ġisem jaddatta wkoll, pereżempju jiena fil-bidu tant
kont qed nikol speċi healthy hekk li mbagħad meta tieħu dak it-trit tibda tgħid l-istonku qed iwiġbek mod kważi negattiv. Eżatt. Però ħan iddiskutuh dan għax dana verament jiġu naħseb is-semmija jirrelataw imma mbagħad irridu naraw li we don't punish ourselves għax ikunu ħadna cheat meal. Mela ħanifqu għal-waqfa diġà għaddit l-ewwel parti tal-programm, l-aħbarijiet, riklami u nkunu magħkom nibda ndaħal xi telefonati wkoll. Grazzi tal-li tisseguna. Tara Bathrooms, where style meets luxury and where class meets creativity. Tara Bathrooms for timeless elegance and outstanding value. Tara Bathrooms, Rabat. tarabathrooms.com.mt. Fantastic trade fair offers are now on at Flamingo. Appliances, air conditioners and furniture from our leading brands such as Liebherr, Indesit and Sharp at huge savings. Make your purchase now and save money on various offers from Flamingo. Finest quality products. Life's not fair, is it, my little friend? While some are born to feast, others spend their lives in the dark. Lion King. Now showing at Galleria Cinema Fgura. Il-Kunsill Lokali tal-Mellieħa ħajstieden il-kulħadd tal-Iljili Melleħin 2019 fis-26, 27 u 28 ta' Lulju. Dettalji fuq is-sit mellieħa.gov.mt. Amazing offers at B4 Group, Figura and Mosta. Sale now on. Tal-lira, dejjem jaqbillek. Kif tista' ma tmurx għand ir-radil ta' Bormla meta dawn dejjem bl-aqwa prezzijiet ta' Trade Fair? Iva, bl-aqwa prezzijiet ta' Trade Fair fuq varjetà kbira ta' fridges, cookers, freezers, washing machines u ħafna aktar. Kollha b'garanzija sa' 5 snin. Rajdi l-Bormla dejn il-Bank of Valletta. ċemplu 21-800-638 jew 27-800-638. Castadora's Grezzo is made from 100% unfiltered Italian olive oil. Choose Il Grezzo. Din il-ġimgħa bis-Super 5 tista' tirbaħ aktar minn 275,000 euro. Se tieħu ċans? Modco Lotteries hija awtorizzata mill-MGA b'liċenzja numru NL2, età minima ta' 18-il sena. Ilha b'mod responsabbli. Żur rgf.org.mt. Silvia Bazar ta' Żabbar għal għażla vasta ta' saqqijiet għal kulħadd. Inwaslulek is-saqq u ġdid id-dar u nieħdu l-qadim. ċemplunna 21-66-64-88 jew 21-89-67-78. Say hello to the hottest Crea summer sale. Treat yourself to a new kitchen and enjoy a free dishwasher or reverse osmosis system. And shop 10% off right across our Instagram-worthy Zen bedroom range. But hurry, these unmissable offers and many more end on July 31st. Crea, Imdina Road, Ormi. Open till 9 p.m. every Monday. Barbecue, is-sibt 3 ta' wissu fit-8 ta' filgħaxija, Monte Cristo Estates. Donazzjoni ta' 22 euro bit-trasport inkluż. Biljetti mingħand il-helpers tas-soltu jew tista' ċempel fuq 232-85-000 jew 7949-2885 jew anke fuq 7942-3101. Tistgħu wkoll tiksbu l-biljetti mid-dar ċentrali. Appliances tad-ditta Taljana San Giorgio, b'10 snin garanzija. Minant KCL ta' Triqelija Birkirkara. ċemplu issa fuq 21-49-32-85 jew 79-99-97-99. Introduzzjoni għal ħassieba politiċi tal-Punent. Kors kull nhar ta' ħamis, mit-3 ta' Ottubru li ġej, fis-6:30 ta' filgħaxija, organizzat mill-Fondazzjoni Għażat. Imexxi François Amit.
Għal-reġistrazzjoni ċempel 21220660 jew 99471549 jew ibad email lil rodrik.ajus@azat.org.mt. Net News. Għadhom kif daqqu s-sija jien Kristina Majra nilqakom għal aġġornament ieħor tal-aħbarijiet fuq Net FM. Taljan sofra feriti serji wara inċident ikraħ li seħħ fiż-Żurriq matul il-lejl li għadda bir-raġel jittieħed l-isptar b'urġenza. Il-każ seħħ matul dan il-lejl għal ħabta ta' 3:15 filgħodu meta l-pulizija ġiet informata li kien għadu kemm seħħ inċident ta' traffiku fit-triq il-Belt Valletta. Pulizija tad-distrett marru mal-ewwel fuq il-post fejn irriżulta li l-ħabta seħed bejn Ford Fiesta misjuqa minn Ingliż ta' 19-il sena residenti Marsa Scala u mutur Honda misjuq minn Taljan ta' 25 sena residenti Żurriq stess. Fil-post issejħet ambulanza li ħadet lit-Taljan l-isptar Mater Dei għal aktar assistenza medika fejn ġiet ċertifikat li qed isofri minn ġrieħi ta' natura gravi. L-investigazzjonijiet tal-pulizija f'dan il-każ għadhom għaddejjin. Huma 56 il-kontistabli ġodda fil-korp tal-pulizija, 43 raġel u 13 il-mara. Dawn gradwaw wara kważi 4 xhur ta' taħriġ taħt it-tmexxija ta' Christine Kutajjar u Francis De Bono. Din l-okkażjoni speċjali għal dawn il-pulizija u l-qraba tagħhom kienet iċċelebrata f'Santirmu, ċerimonja gwidata mill-ispettur Justin Camilleri, fejn preżenti wkoll kien hemm il-banda tal-korp tal-pulizija taħt id-direzzjoni tal-Assistent Kummissarju Anthony Naxxar. Kienu premjati Marja Tabone u Sara Jane Ellu li kisbu l-ogħla marki fis-suġġetti akademiċi u prattiċi. Jan Saliba kien premjat bħala rekluta li l-aktar iddistingwa ruħu matul il-kors ta' taħriġ. Indirizzaw il dawk preżenti il-Kummissarju tal-Pulizija Lawrence Kutajjar u l-Ministru tal-Intern Michael Farrugia. Il-Ministru qal li fix-xhur li ġejjin il-Pulizija se jkollhom uniformi ġdida dan fil-waqt li stqar li l-kriminalità f'Malta qed tonqos fatt li żgur jikkontrasta mar-realtajiet li qed iħossu l-familji f'diversi lokalitajiet. L-Awtorità għall-Ambjent u Riżorsi l-era f'appell intavolat qed titlob lill-qorti tirrevoka u tikkanċella deċiżjoni muttija mit-Tribunal ta' Reviżjoni tal-Ambjent u l-Ippjanar fis-27 ta' Ġunju tal-2019. Permezz ta' din id-deċiżjoni, ristorant fi Dwejra ingħata permess għall-estensjoni. Fl-appell tagħha l-era tisħaq li tribunal naqas milli japplika jew interpreta ħażin il-pjan tal-ippjanar rilevanti, ċoe l-Strategic Plan for the Environment and Development, li jipproteġi l-biodiversità, il-wirt kulturali, il-ġeoloġija u l-ġeomorfoloġija. Dan billi fost oħrajn ħares żoni protetti. L-era temmen li tribunal naqas ukoll milli jirrikonoxxi l-aggravju mressaq minna dwar l-intensifikazzjoni u l-espansjoni tal-iżvilupp fi Dwejra permezz ta' dan l-iżvilupp. U raġel Sirjan ta' 55 sena jingħata sentenza sospiża ta' 9 xhur ħabs wara l-instab ħati li ffastidja lil bintu u lill-numru ta' uffiċjali tal-Aġenzija Appoġġ. Il-qorti iżda preseduta minn Maġistrat Caroline Farrugia Frendo ma sabitx lil Qaswid Abdalla ħati ta' teddid. Fil-fatt hu kien qed jiġi akkużat li jeddet bl-użu ħażin ta' mezzi elettroniċi ta' komunikazzjoni u permezz ta' użu ta' WhatsApp. Is-Sirjan kien akkużat ukoll li jeddet li se jagħmel xi reat u li kiser protection order li ma' akkużi ma nstabx ħati tagħhom. Dik l-aħbar nagħlqu dan l-aġġornament. Follow the latest stories on netnews.com.mt. Tempo l-lum huwa xemxi b'viżibilità tajba, ir-riħ ħafif u varjabbli. Il-baħar ħafif b'imbagħad ftit li xejn b'temperatura ta' 25 grad Celsius. L-ogħla temperatura llum laħqet l-34 grad, l-inqas 24. L-indiċi tar-raġġi ultraviolet huwa ta' 10. Bil-ħarsa lejn it-temp niġu fit-tmiem dan l-aġġornament tal-aħbarijiet Net FM ukoll magħkom b'aġġornament ieħor fis-satejn.
għattini parti tal-program, grazzi tal-li qed isseguna miegħi għandi lil Marvic Massa li qed tirrakkontanna l-istorja l-esperjenza tagħha u lil Mateus Grasso li huwa coach fitness trainer u qed niddiskutu l-attitudni pożittiva għal saħħitna. Nibda naqra xi SMS fuq 5061301 jew nkella jekk tixtiequ titlu fid-diskussjoni magħna 21230-101 emmek il-numru ta' telefon. Mela, din is-semmija għaltinna refer il-messaġġ għalik Marvic. Jekk il-jogging u tajjeb għal persuna bis-slip disc għaxin imbati biħu kol u l-professur waqaf mill-ġirin nimxi biss. Grazzi u proset tal-programmet jgħid dan is-semmija. Mela, inti tiġogja? Le, jina ma nidġogjax u anki exercises fejn jitħlu qbis jien irrid alternattiva lihom. Għaliex met inti qed taqbes, met inti qed tagħmel jogging l-impatt qed imur kważi kollu fuq ix-xewka tad-dar, ġifieri le dak żgur jiena ġifieri ma naqtaw mill-lista. Però hemm alternattivi li għalik. Pereżempju jekk waqt session l-oħrajn qed jagħmlu jumping jacks jien ma naqbis, jiena nagħmel side to side. Isek tibda inti tadatta l-eżerċizzju għalik li ovvjament blajnuna tal-coaches ukoll. Imma jekk xi ħaġa jiena bdejta jew ngħid ħanippruva għax dak huwa l-exercise li hemm u jiena ma nistax nagħmlu jew mill-ewwel qed inħoss forsi ftit ġieħ jew inkun uncomfortable jiena kemm ngħid isma' da mhux tajjeb għalija da ma nistax nagħmlu. Tini alternattiva. Ovvjament issa drajt anki x'inhuma kważi l-alternattivi, imma ikun hemm drabi fejn ngħid jiena x'nista' nagħmel minn flok dan l-eżerċizzju għax dan ma nistax nagħmlu, ġifieri huwa tajjeb li inti taċċetta il-limiti tiegħek, mhux bil-fors inti jekk mort tagħmel session jekk qed tagħmel exercise ħa tagħmel l-eżerċizzju kollu possibbli. Basta ma jżommokx lura minn affarijiet oħra. Ekku. Għax aħna għandna din l-estremità f'Malta jew persuna tara kuljum il-ġim u bat jew nkella mal-ewwel intop li jkollna dak mhux tajjeb għalija allura neliminah. Le, l-importanti l-alternattivi. Triq tan-nofs, jekk jiena ma nistax fin naf, pereżempju nagħmel push-up, jiena ma nistax nagħmilha għax spalti ma nirrelata dan li qed tajt int Mateus mal-anzjani. Jiġifieri l-kwalità ta' ħajja għall-anzjani tagħna. Kemm hemm bżonn li jibqgħu jkunu attivi wkoll. Ara, l-ironija qiegħda hawnhekk illi jekk żewġ persuni, waħda ta' 18 u l-oħra ta' 81 li btin-numri apposta, għall-eżempju, ikunu qed jagħmlu l-istess exercise u pjanta ikel simili, ejja ngħidu hekk. L-akbar benefiċċji mhux ħanarawhom għal min għandu 18, imma għal min għandu 81. Għaliex? Għax hekk pereżempju ta' 18 bl-exercise forsi bieħu mingħajru xorta ħadd iġġebbed u taqfel il-lazz, xorta ħadd iġġebbed u ġib it-tazza mill-kaberd, min għandu 81 daw l-affarijiet b'mod naturali ħajkunu limitatissimi. U mhux se ngħidlek li marru l-baħar ma kważi, għax ta' 81 il-ġisem ikun beda jmur lura. U daw l-affarijiet ta' flessibilità, coordination, bilanċ, illi inti anka tħossok tajba miegħek innifsek, bl-exercise, iktar minn kbira, aktar ħadd igwadanjhom, mela aktar ħajkun hemm bidla kbira meta ħadd tagħmilhom. Allora l-appell tiegħi huwa wieħed sempliċi. Illi inti li trid tagħmel l-ewwel qabel kollox tieħu parir kif qed ngħidu fuq il-fiżik tiegħek, jiġifieri tieħu parir mingħand fiżjoterapista. Jekk inti għandek kondizzjonijiet mediċi jitkellem ukoll mat-tabib biex anka hu jeżaminak daqsxejn jekk hemm bżonn u jgħidlek isma' ħantik parir tevita hekk jew hekk. U għal raġunijiet ta' ikel hemm imbagħad nutritionist u jew dietitian tagħna. Għax minn hemm lem, meta għandek imbagħad l-affarijiet fidejk, għandek il-fatti fidejk, tista' anke inti tieħu parir ta' coach jew ta' xi ħadd li jista' jgħinek. Ħalli minn hemm lem tifforma programm ta' x'l-aħjar tagħmel għalik u x'tista' tagħmel. Għax fuq da suġġett importanti ħafna naħseb nitkellmu dulsima. Illi ħafna nies jibdew xi ħaġa u jwaqfuha. Għas-sempliċi raġuni illi mhijiex doable għalihom. Mela jiena min jien biex ngħid lil xi ħadd dulsima, isma' Mary, trid tiġi hawnhekk 4 darbit fil-ġimgħa, irrelevanti li inti tiġi minn Għawdex. Eżif, jekk inti Għawċija, sib xi ħaġa Għawdex.
Jekk inti, pereżempju jdejqek il-pool, kif nista' ngħidlek isma' ħej għandek bżonn 4 darbiet fil-ġimgħa pool. Jekk jiena ma niftaħ għajnejja, inħoss isni goldfish għax jidħol ħafna klorin u ma narax sew jew niddejjaq jew ma nafx xiex. Trid issib inti x'tista' tagħmel u x'tieħu gost tagħmel u saqsilek innifsek isma' dal-oġġett nista' nagħmlu tal-inqas 3 darbiet fil-ġimgħa għat-tul ta' żmien għax jekk le ħansib xi ħaġa oħra immedjatament. Għax inkella xejn bdejt xi ħaġa u laqqas ngħid ħavvojta wara ftit inti abbandunajt kollox. Might as well tibda xi ħaġa sura bis-serjetà mill-ewwel. Għax kull failure, kull ħaġa tgħid bdejt u ma miltix. Ħafna nies jagħmlu anke jinkitbu kull failure tkissrek. Jinkitbu għal sena pereżempju jekk jagħmlulek lecture jkun ħafna. Kull failure tkissrek. Allura ta' min illi inti saqsilek innifsek. Di kapaċi nżomma jekk le ħansib xi ħaġa oħra qabel ma nibda lila. Għandi SMS ieħor 50613 insel minnkom kont imur nimxi sija kuljum iżda minħabba l-ġeħ waqaft nixtieq nonqos iżda ma jirnexxilix nagħmel ġranet ta' xogħol u noqgħod attenta nikol x'nikol. Allura kif nista' ngħin għandi 60 sena qed jgħid il-persuna mela. Dan m'għadux jimxi. Ġifieri rridu nsibu l-alternattiva għal-mixi kien jagħmel sija kuljum. Iżda mħabba u ġieħ waqaft. Għadu ġieħ ma qalilniex fejn, ma jidillix għalina fejn le. X'tista' tissuġġerilu Matteus? Il-good news qiegħda hawnhekk illi jekk inti sinjur li qed tisma'na jew sinjura tieħu parir ta' fiżjoterapista, tista' l-ewwel nett inti tkun eżaminat sew fuq x'għandek u x'm'għandekx. Għax da jista' jkun illi forsi aħna tal-idea illi l-mixi mhux jagħmlilna tajjeb, tgħidlek tieħoslu ġieħ mhux ovvja? Iva ovvja. Allura dejjem ħu pari minn fiżjoterapista l-ewwel qabel kollox. Għax rari immens dulsima huma l-kundizzjonijiet illi minħabba fihom ma tista' tagħmel assolutament xejn. Jeżistu anka Olympics għal min qiegħed f'wheelchair. Dik x'tallimna illi anka ġo wheelchair nista' nikkompeti fuq livell veroli. Aħseb wara jiena ħanitfaħħa fuqi illi forsi għandi xi inġeri l-emmulaw kemm ukoll hemm alternattivi. Allura l-appell tiegħi huwa dak illi tieħu azzjoni għax hemm x'tista' tagħmel. Ma għandi SMS ieħor jinjuġani ħafna dari il-pool u l-weights tajbin qed jgħidilna sinjur. Skont il-każ nerġa' ngħid, ġifieri hawnhekk qed nitkellmu ġenerali. Nieħdu parir ta' fiżjoterapista jien biex minn hawn ngħidlek iwa. Għax jiddefendi ħafna wkoll x'tip ta' inġeri u x'tip ta' uġieħ se jkollok. Pereżempju jiena meta inħoss dak il-ftit uġieħ, ovvjament innaqqas il-weight. Kifat, minix ħanerfa weight li huwa. Inta tatina l-esperjenza tiegħek inta ovvjament dar għandek slip disk ġifieri darek kien juġak żgur. Eżatt. Imma għalhekk kull każ. Skont x'weights kemm terfa' weights. Eżatt. U kif se terfa' importanti wkoll it-teknika li inti tuża għaliex meta terfa' jekk kun qed terfa' ħażin jiena mhux ħaniżatta toħammuru nerfa' l-iktar weight tqila li hemm. Punt importanti u kif terfa' l-weight, posture ta' darek u tar-kubtejk, ġifieri importanti narġgħu ngħidu il-gwida hija għalhekk importanti li inti ma taqbadx tagħmel xi ħaġa waħdek għax jekk qed tagħmilha waħdek jekk qed terfa' ħażin, at least jekk hemm trainer qed jurik qed jgħidlek isma' irranġaw, prova hekk minn flok hekk għax ħatamel il-ħsara. Allura kif għadna l-gwida hija importanti ħafna. Waħdek ħafna drabi tagħmel anki wara pereżempju jien naf 10 repetitions. U jien ħankompli hekk. Imma meta għandek xi ħadd li qed jimmotivak, meta xi ħadd li qed jgħidlek isa naqra oħra, dika ħattik il-push biex inti tkompli is-session biex ngħidlek u tkompli għaddejja mingħajr ma taqta' qalbek. U xi ħaġa oħra li tgħinha ħafna, inti ma tridx tgħid hija ara dik kemm qed terfa' jew ara l-ieħor kemm refa' jew ara kemm qed jaqbeż. No, jekk jiena l-limitu tiegħi huwa dan, jien nipprova l-għada nagħmel ftit iżjed. Ma nafx bl-Ingliż speċi I have to be better than I was yesterday. Qatt ma nikkompara, ma nistax nikkompara li l-nifsi ma xi ħadd illi forsi huwa iktar irqiq, allura l-body weight tiegħu ħajtih li jaqbes iktar floli, jien dik ma nistax nagħmilha. Naċċetta l-limitazzjonijiet tiegħi,
Però naħdem biex jien inkun aħjar mill-persuna li kont il-bieraħ. Il-bidla li saret fik minn qabel bdejt da tip ta' lifestyle għallum il-ġurnata. Kif tħossok anka jint emozjonalment? ħafna aħjar. Per eżempju, naf l-enerġija li għandi issa hija ħafna iktar mill-li kelli qabel, ħafna jgħidulek ma tħossokx jiena wara li tagħmel l-exercise fil-għodu dak il-ħin. Int fil-għodu l-iktar li tagħmel. Jiena m'għandix ħin. Nadatta skont it-timetable tiegħi għax jiena dejjem on the go. Però meta nagħmel l-eżerċizzju fil-għodu huwa l-iktar naħseb illi jiena nħossni l-aħjar meta nitrenja fil-għodu. Għaliex dak il-ħin tejja, għax inti għandek nofsija fejn ħatkun nofsija intensa ħafna. Imma mbagħad ħaċċawer u għandek il-ġurnata għalik and you started the day speċi fuq nota pożittiva. Anki meta inti tidra il-coaches, il-trainers li jkun hemm, issir isa familja. U jekk inti mortu llum tgħid jiena kemm m'għandix aptit jew imma u għejja sa pa speċi nofsija mux malajta għaddi. Ġibni għal-punt importanti u koll, Matteus, li tkun maħatiħor li forsi aħna neħxu f'komunità, ġifiri, anka sa' kem forsi bnidem jibda u jidra u jġib il-kuraġġ, li kollok body system jak u li... Ekku, le, jena... U bat forsi tajdinna u koll Marvic. Eżatt, hemm ħafna riċerka li turi li fejem laqda mis-saħħa. U iktar minn hekk nażżar dan ngħidlek illi pereżempju kemm importanti kif kienet tajt Marvic li jkun hemm qed jgwidak kif tagħmel l-exercise mhux biss li ma exercises tagħmel, allura xogħol coach ikun illi jipprepara programm ta' x'ħad tagħmel inti dakinhar. Però mbagħad xogħlu ħajkun ukoll li waqt li qed tagħmlu qed jurik x'għandek tirranġa u x'għandek timmodifika skont il-bżonnijiet tiegħek. U jgħidu kif inhi, għax tkellimna anka ftit jiena u Marvic issa anka fil-break, illi biex inti jkollok coach miegħek one-to-one waħdek miegħu huwa expensive. Bħalma huwa expensive, u se nitkellmu fuq daqsxejn ukoll, illi tikol għażla ta' ikel aħjar minn oħra, dik ħansemmuha wkoll. Allura, il-lussu illi inti bażikament dak l-istess expense taqsmu anka ma' ħaddieħor fil-grupp tiegħek stess għax jgħidu kif inhi. Ftitu ma' dawk l-individwi illi totalment għandhom bżonn para jnej fuqhom il-ħin kollu għalli ċkemm moviment għax jekk jagħmlu moviment żejjed jiksru x'imkien rari. U normalment ma jkunx postok. Ġifieri, normalment kun ifisser li tagħmel exercises differenti u speċjalizzati ħafna. Allura, il-fatt li inti mhux biss jekk nisemmu fuq il-kost huwa maqsum ma' ħaddieħor, imma anke minħabba li tiltaqa' ma' ħbieb tiegħek. Bla ma trid għax inti daw l-affarijiet imbagħad isiru ishom familja, ħbieb tiegħek, naf jien anke nies li joħorġu fil-weekend flimkien illum saru għaqdu klikka. U dan għamlu ħbieb anke minn hemmhekk stess, illi bla ma trid tgħid u li ħammur mhux għax għandi update imma għax hemm il-ħabiba tiegħi. Jew inkella ħammur għax avolja jiena ma tantx għandi update, l-oħra għandha update inqas minni, bis-saħħa tiegħek imur jien ħadd iġi. U daw l-affarijiet hekk ta' ġili tgħid. Kella jkun hemm xi ħadd jinkoraġġik sakemm toħroġ mid-dar biex ma jkollokx aptit. Ġili ħinkoraġġu lilek, ġi ħadd inkoraġġixxihom inti. Anke tmur pooling, carpooling, tiġib eżempji. U tgħid kelma qabel u tgħid kelma wara relatata jew mhux relatata mal-fitness. Għaxa tista' tgħid taqbad gerger fuq pereżempju kemm hawn traffic, jew inkella taqbad faħħar pereżempju kemm hawn temp sabiħ, tista' titkellem fuq xi trid. Il-fatt illi għandek ħbieb, il-fatt illi hemm nies illi qegħdin letteralment fl-istess kamra miegħek, dak diġà ħajinkoraġġik biex tibqa' dej. Apparti minn hekk, Marvic semmit il-famuża nofsija. F'nofsija ta' min ngħidu illi jekk 20 minuta minnhom ikunu intensivi biżejjed għal ġurnata sħiħa daqshekk kull m'għandek bżonn biex tagħmel progress fiżiku. Ġifier biex titlef il-pis qed tajt jew biex titlef il-pis u biex tittonja 20 minuta bis-serjetà kull m'għandek bżonn. Kieku tista' kuljum dak huwa idealissimu. Però biex tagħmel marrajt biex tara riżultati ħan nitkellmu. Tal-inqas 3 darbit fil-ġimgħa. Tajjeb dik hija kruċjali u importanti ħafna. U nofsija wkoll anke psikoloġikament ħatejtu iwa, nofsija mhux sija. Mela kien għandi bżonn pereżempju kwarta oħra jew nofsija oħra biex niġi u biex immur, allura ma ħaditlix satej u nofs, imma b'kollox forsi kelli bżonn sija u nofs. U allura inti meta ħatara hekk, ħatrealizzaw wkoll tista' tagħmel aktar ta' spiss.
Lussu ieħor li anke nkunu fi grupp, Marvic, illi jekk pereżempju inti jkollok coach miegħek one-to-one u llum u ma jiflaħx, mela dakinhar is-session intilfet. Jekk u ma jiflaħx sistema tal-grupp, normalment hemm coach ieħor illi jista' jagħmel is-session minn flok. Dak huwa vantaġġ ieħor tal-komunità kif qed ngħidu, illi dawn l-affarijiet qatt ma jistgħu jkunu one man show. Jiġifieri kif tkellimna, hemm bżonn tal-fiżjoterapisti li jagħmlu l-parti tagħhom, in-nutritionist li jagħmlu l-parti tagħhom, u iva anke ta' coach li jagħmel parti tiegħu, mhux coach li jippoża ta' kollox, għax hemmhekk fejn jista' jsir ħsara għal dak li jkun. Kemm importanti li timmotivawhom, imma mbagħad ma you don't push them li speċi iddejquhom għax taqtawlhom qalbhom jew tgħidilhom kważi jispiċċew joħorġu bħas ħażin minn ġew l-istudio. Fil-fatt jiena l-ewwel ftit sessions tiegħi kien ngħid kif sejr nexxieli nagħmilha. Imma il-coaches jippuxjawk jimmotivawk iktar milli jippuxjawk għax da jekk inti sawnek tista' tasal, ma sax tagħmel mirakli. Imma isa naqroħrija 10 seconds oħra, taf kif isu all through the session dak li jkun qed itik dik il-motivazzjoni. U anki aħna bejnietna il-fatt li semma Matteus il-komunità li ssir ħbieb jekk jiena din ma nistax nagħmilha u issa nagħmlu xi ħaġa oħra, ħajr nexxielek ejja naqra oħra. Għamilna two rounds jonqosna round ieħor. U jiena xi kultant u jagħmel oħra ibqa' miegħi pereżempju. Jiġifieri it is never boring għaliex l-exercises huma differenti f'kull session. Għandek trainers li huma differenti, ġifieri inti mortu mhux bil-fors ħdimt ma' dak it-trainer, jista' jkun li ħdimt ma' trainer ieħor. Ikun hemm trainers li forsi s-session tagħhom tkun naqra iktar jibsa minn ta' oħrajn. Imma dik it-tik isa il-kuraġġ li tgħid ejja llum ħanipprova nagħmilha u ħanipprova nagħti l-almu tiegħi. Ovvjament min ikun ilu jmur mbagħad jiddeq bl-istess ukoll intensità jrid iżida l-intensità. Eżatt għax inkella l-ġisem. Min individwu għal ieħor għal-lavorja tkun għaddejja bi grupp imma ivarja l-intensità tvarja x'int eżerċizzju ieħor tista' tagħmlu high impact jew kemm importanti li titkellem għax pereżempju jiena bħala coach qed nara llum lil Marvic tidher mimlija enerġija u qed mela dal-exercise jekk Marvic tagħmlu eżempju bil-3 kilograms ħajkun tajjeb. Però ftit naf illi pereżempju Marvic kellha lejl mħarba tal-mod tal-kelma u illum ma tistax tagħmel l-exercises tas-soltu. Kemm importanti li Marvic eżempju tgħid isma' mhux qed inħoss daqshekk sew, ħanuża 2 kilograms illum. Għax coach ma jistax ikun profeta, coach mhux ġo moħħok illi jaf eżatt inti x'inti tħoss. Komunikazzjoni. Minnaħa l-oħra, jekk inti tħoss l-eżerċizzju huwa ħafif wisq, dak mhux qed jibdlek. Mela kemm importanti inti tagħmlu challenging. Għax fejn hemm iċ-challenge inti ħadd issaħħaħ, ħadd tidher aħjar u ħadd tagħmel progress. Inti ikollok il-progress, il-heart rate trid titellem. Il-heart rate il-muscles irdu jaħdmu u tajba qedaw illi waqt li qed insemmu daw il-komplikazzjonijiet kollha. Uħħok qed jinkoraġik biex tibqa' dej għax il-kimika, il-feeling tant huwa sabiħ dak il-ħin illi kien hemm min jgħidli kemm tgħaddi malaj din nofsija, kemm nixtieq tkun sija u nofs daqs kemm nieħu pjaċir. Granted, tajjeb ħafna. U dak qed jgħinek biex inti tkompli tagħmilha ta' spiss. Ġifieri dik hija xi ħaġa to look forward to. Semmejt l-irqat. Iva. Kemm importanti l-irqat issa l-kwalità ta' ħajja li ngħixu biex nagħmlu l-eżerċizzju u biex ikollna anka l-ikel kollox ikkombinat flimkien allura. Mhux importanti dulsima. Fundamentali. Fundamentali. Għaliex qed ngħidlek. Ġifieri min jaħdem ħafna u ma jorqod ftit ma jkunx qed jagħmel tajjeb. Eżatt, għax l-ironija hija illi x-xogħol li għamilna matul il-ġurnata anke kien studju matul il-lejl illi moħna u ġisimna qed jipproċessa dak li għamilna. Anka fejn jitlu pereżempju allura l-fitness, il-muscles. Inti nużaw il-terminu qed nittonja. Tkun essaċ qed tittonja mhux waqt l-exercise, għax waqt l-exercise tkisser dak il-muscle. U imbagħad matul il-lejl l-aktar għax tkun mistrieħa, illi dak ħassewwieħ u tiżviluppaħ u tiffurmah. Tajjeb, l-istess l-istudju illi l-memorja tissejvi dak li tallimt matul il-lejl mhux waqt li qed taqrah. Kemm importanti li jkollna lejl idealment ta' bej 7 u 9 sigħat u jekk jista' jkun kull fejn hu possibbli fidlam ċappa. Blackout mela. Blackout l-aħjar, jekk hu possibbli dejjem għax dak ħajjejnek biex number 1. L-għada jkollok ħafna iktar kontroll fuq kemm tiekol u x'tiekol, l-ironija, l-għada ħajkollok ħafna iktar saħħa biex anka
kwalunkwe ħaġa li wadbitlek il-ħajja għandek iktar ċarezza biex tiddilja magħha għax irid tkun għajjen, jew ma jkollokx aptit, jew tkun bin-nervi, jew taħtaf il dak li jkun mat ħafna dispjaċir. Ikollok ħafna iktar ċarezza u apparti minn hekk ukoll inti ħadd kompli tajnek biex tkompli tħossok aħjar għax raqda tajba. Kulħadd jgħidlek kemm inħossni l-aħjar la konna nifqu diġà it-tieni parti tal-programm ħaniġu għall-aħħar parti tal-programm u nixtieq indaħħal it-tfal ukoll kemm importanti il-prevenzjoni fit-tfal kemm importanti li t-tfal jibqgħu jeżerċitaw għax aħna tkellimna fuq l-irqat meta jkunu it-tfal għaddejjin bl-enerġija mbagħad jgħidu raqat bħal tarbija ġifieri jgħajjew u jorqdu jagħmlu lek lejl u kemm importanti li anke fi żmien l-eżamijiet jibqgħu għaddejjin bil-attivitajiet li jkollhom. U nixtieq insaqsik ukoll Matteus, meta jgħidu meta nitrejnja, meta nagħmel l-eżerċizzju jaqbadni iktar ġuħ, veru jew le? Give a thought to your well-being. Up to 20% discount on our amazing range of beds, mattresses, and more. Dorilan Bed, Imdina Road, Imrihel. Trade Fair Discounts brox ta' 30% minant ċentro Casalinga ta' Santa Venera. Issibu prezzijiet speċjali fuq fridges, freezers, washing machines, cookers, dishwashers, air conditioners u ħafna appliances oħra għad-dar kemm freestanding kif ukoll built-in. Għalhekk għall-aqwa prezzijiet u servizz garantit, irrikorru direttament ix-showroom ta' ċentro Casalinga ta' Santa Venera. 21-25-09-80. Ċentro Casalinga. Three Leaves, finest quality products. Il-Kunsill Lokali tal-Mellieħa jistieden il-kulħadd tal-Iljili Melleħin 2019 fis-26, 27 u 28 ta' Lulju. Dettalji fuq is-sit mellieħa.gov.mt. Amazing offers at B4 Group, Figura, and Mosta. Sale now on. Talira, always worth it. Kif tista' ma tmurx għand ir-radil ta' Bormla meta dawn dejjem bl-aqwa prezzijiet ta' Trade Fair? Iva, bl-aqwa prezzijiet ta' Trade Fair fuq varjetà kbira ta' fridges, cookers, freezers, washing machines u ħafna aktar. Kollha b'garanzija sa' 5 snin. Rajdi l-Bormla dejn il-Bank of Valletta. ċemplu 21-800-638 jew 27-800-638. Castadora's Grezzo is made from 100% unfiltered Italian olive oil. Choose il Grezzo. Rosetti, zeba ta' kwalità għal ħitan ta' ġewwa kif ukoll għal barra. Zeba li tirreżisti l-moffa u tinħasel faċilment. Prodotti għal feature walls u għażla kbira ta' kuluri biex issebbaħ darek. Bħalissa għaddej offerta speċjali fuq zeba Rosetti anti-muffa minant Colleiro General Supplies Limited, Valley Road, Birkirkara. Say hello to the hottest Crea summer sale. Treat yourself to a new kitchen and enjoy a free dishwasher or reverse osmosis system. And shop 10% off right across our Instagram-worthy Zen bedroom range. But hurry, these unmissable offers and many more end on July 31st. Crea, Imdina Road, Ormi. Open till 9 p.m. every Monday. Joinwell, b'aktar minn 70 sena esperjenza fl-amar ta' kwalità, qiegħed tifittex xufiera ta' trakkijiet u delivery persons. Jekk int interessat nitolbuk iċċempel fuq 2278-2000 sabiex tipprovdilna ismek u n-numru fejn nistgħu nikkuntattjawk. Appliances ta' ditta Taljana San Giorgio, b'10 snin garanzija, minant KCL ta' Triqelija Birkirkara. ċemplu issa fuq 21-49-32-85 jew 79-99-97-99. Joinwell qed ifittxu mastru daxxiet esperjenza jew nies interessati f'apprentistat biex jaħdmu fil-fabbrika kif ukoll fuq installazzjonijiet fuq barra. Interessat?
Ikkuntattjana permezz ta' Facebook jew billi ċemplu fuq 2278-2000 biex niltaqgħu miegħek. Joinwell, għal-amar ta' kwalità. Net News Alert. Kenny Davidson Marvin ta' 27 sena nstab qawwus f'karozza wara li l-Forzi Armati għamlu tfittxija għalih fil-baħar f'Marsalforn u kien intlema ħimdendel ma' baga għal xi ħin mal-lejl. Il-Kunsill Ġenerali Straordinarju tal-Partit Nazzjonalista illum isir l-early voting. Taljan ta' 25 sena jsofri ġrieħi gravi wara inċident bil-mutur fiż-Żurriq. Mewġa oħra ta' sħana mistennija tolqot l-Ewropa sinjal ta' bidla fil-klima skont l-esperti. Follow the latest stories on netnews.com.mt. Lura l-aħħar parti tal-programm grazzi tal-li qed issegwuna. Tfajtilkom diversi mistoqsijiet fuq il-mejda biex niddiskutuhom fl-aħħar parti tal-programm u nixtieq nibda bil-kwalità ta' ħajja ta' tfal tagħna. Kemm importanti li tfal tagħna ma waqfuhomx milli jagħmlu ċertu affarijiet anke fi żmien l-eżamijiet nafu li r-rata tal-obeżità hija kbira f'Malta anke fit-tfal qed jgħixu ħajja sedentarja wkoll għax forsi mid-dar għall-iskola u mill-iskola għad-dar. Allura anke kemm psikoloġikament u emozjonalment kemm importanti li jibqgħu għaddejjin b'eżerċizzju hobby ikun xikun passatemp. M'hemmx għalfejn ikollhom karriera mill-isport imma għall-inqas ikomplu għaddejjin in parallel ma' l-academics. Jiena naħseb li importanti ħafna li minn eta żgħira it-tfal jibdew anki xi tip ta' sport, xi tip ta' passatemp. Għaliex meta inti qed tagħmel xi ħaġa apparti minn dik ir-rutina li jkollok qed tħaddem il-moħħ u fl-istess ħin qed tirrilassaħ ukoll. Jiena qatt ma prattikajt sport minn meta kont żgħira, ovvjament iż-żminijiet inbidlu. Allura meta mbagħad kelli t-tifel tiegħi rrid jew xtaqt illi jekk hu juri interess introduċejtu għall-isport u anki drama. Ovvjament ikun hemm żmien fejn inti trid tagħżel. Però naħseb illi jekk minn eta żgħira aħna l-itfal indarruhom b'time management tajjeb fejn jażlu xi kultant għandek il-prijoritajiet. Importanti li nitkellmu dwar il-prijoritajiet. Naħseb li in the long run dawn jirnexxielhom anki jagħmlu jikkombinaw iż-żewġ affarijiet. Għax aħna xi kultant dejjem ngħidu studju. L-istudju huwa importanti. Però l-eżerċizzju fiżiku huwa importanti wkoll li inti għandek xi ħaġa fejn inti qed tieħu pjaċir tagħmilha hija importanti wkoll. Ġifieri li tqassam il-ħin naħseb li hija xi ħaġa importanti ħafna. U kemm ħaġa tgħin lill-oħra Dulsima. Ara kemm interessanti. Mela, tkellimna qabel il-break, sakemm ma kienx waqt il-break, ma jidher li live konna. Illi inti dak li studjajt live konna. Dak li studjajt ħadd tiftakru, ħadd issejvjah, ħa nuża l-kelma mafġa bejn l-Ingliż u l-Malti, matul il-lejl. Issa, biex inti matul il-lejl torqod tajjeb, il-muscles tiegħek ġismek irid ikun ħadem. Fil-fatt sabu, illi inti meta taħdem, anka jekk innaf, mhux bil-fors tkun exercise formali da, mhux bil-fors pereżempju it-tifel mar il-futbol jew it-tifla marret il-bale, imma pereżempju il-missier tal-familja sabaħ il-kamra. Dakinhar jgħidlek il-aħwa xraq darqat kemm kelli bżonna, mela ħaġa ġib l-oħra kellek bżonna. U ġismek għenek tajjeb biex inti torqod deep sleep jgħidula, tistrieħ verament. Issa, jekk aħna fi żmien l-eżamijiet dawk it-tfal qegħdin bil-qiegħda. Illi huma qed jiċċaqalqu kważi xejn. Allura mentalment qegħdin jitkissru.
fiżikament huma jaħdmu xejn, tkun diffiċli biex jordu komdi, għax il-fiżiku ma ħadem kważi xejn. Waqt illi kieku, dak it-tifel għandu l-istudju tiegħu, mar l-iskola, studja wara l-iskola, u mbagħad mar number 1 jizvoga. Mela l-istudju, il-pressure ħajkawża ċertu ansjetà, ċertu forsi nervi, ċertu biża, illi bl-isport dak żvogaħ ħarġu straħ il-kelma. U mbagħad meta jasal il-lejl, ħajjistrih ħafna aktar, għax ħajorqod vera fil-font. U nerġgħu nibdew iċ-ċiklu l-għada, mela l-raqgħat tajjeb għam tajjeb, l-iskola kien moħħu hemm mhux jonos ma jafx x'inhi tgħid it-teacher. Jekk raqgħat tajjeb, hemm ċans ħafna aktar li jkollu kontroll fuq kemm jiekol u fuq xiex jiekol. Reġa' mar id-dar, forsi straħ ftit, ħa break u reġa' kompla jistudja. Ma sħabu forsi. Ekku, kien ta' ispirazzjoni forsi għal tfal oħra illi jiena naf każijiet ta' ċertu pereżempju anka tfal illi daw qed jaċċellaw fl-isport u jaċċellaw fejn pereżempju tiġini case in point persuna illi da dieħel issa biex jibda l-istudju tiegħu fuq il-mediċina. U għamin jgħidlek kif jista' jkun tifel ħaj jistudja l-tabib u jagħmel l-isport ukoll. L-isport qed jgħinu biex ikun student tal-mediċina aħjar għax jekk m'għandux żvok għandu anqas ċans illi jirnexxi u xaġa li nsewa ħafna. Għandu anqas ċans li jkun kuntent bħajtu. Għax ikkoraġuni jekk se jersbal. Għaw professjonisti illi għandhom il-bagatelli tal-paga, għaw persuni li għandhom imperu ta' businesses u huma mdejqa. Għax jekk inti ġismek mhux jaħdem sew, m'intix tħossok tajba jew tajjeb miegħek innifsek, m'intix kuntent bik, kważi nothing else matters. Jiena kont se ngħidlek ħaġa oħra l-aċċata malli qed tgħid, kemm ukoll issa min jeżerċita u jagħmel sport li forsi jidħol iktar training u jkun hemm iktar disċiplina, kemm jevita wkoll abbużi ta' sustanzi illegali, ta' ħruġ bil-lejl għax li kien għadha rrid ilqum training, ta' sigaretti, ta' alkohol, ġifieri you name it. Għax għadha kull disċiplina ġifieri mhux l-isport biss. Dik il-kelma disċiplina li kważi meta nsemmuha qablu mal-militar, Madonna tal-ħnien għax biża. Hija r-rutina. Illi jekk inti fir-rutina daħħalt is-sigaretti jew daħħalt ix-xorb jew daħħalt l-ikel żejjed, affettwalek ħażin l-isport. Jekk inti għal qalbek l-isport affettwalek elementi oħra ta' ħajtek. Jekk inti again tixtieq tkun student tal-mediċina, taf illi inti tkun ipokrita. Jekk inti tpejjeb u fl-istess ħin trid li l-pazjenti tiegħek ma jpejpux. Allura ħaġa ġib l-oħra li the right things have the right friends, the bad things have the bad friends. Allura, anke int bħala ġenitur u bħal teacher saħan daħallek tal-PSD, kemm qed intellaw tfal all-rounders? Importanti ħafna li aħna bħala ġenituri, anke pereżempju jinnaf jekk ħanatu punishment, ma nippuntawx subajna u nidlu m'intix ser training illum, għax aħna xi kultant li tfal tagħna ndaħluhom forsi f'ċertu sport, f'ċertu attivitajiet għaliex biex jintegraw, biex jagħmlu xi ħaġa tajba lihom, imma imbagħad jekk jien forsi m'għandix aptit u jiena noqgħod nieħdu, jiena ħammur hemm anki ċertu element ta' sagrifiċċju mill-ġenituri wkoll. Ġifieri jiena nemmen ħafna bil-time management u l-itfal meta inti qed iddarrihom minn età żgħira jagħmlu dawn l-attivitajiet kollha qed ittihom qed tiftħilhom l-orizzonti tagħhom għax inti it-tfal mhux kollha ħajjeċċellaw f'xi ħaġa, imma huwa tajjeb illi isibu dik ix-xi ħaġa li tihom sodisfazzjon. U kif ukoll kif qed tajt int, meta jkollok skill li mhux akkademiku qed jgħin qed jagħti kulur lil dak akademiku. Per eżempju, li tkun taf tissoċjalizza kemm importanti għal min hu avukat, per eżempju, kemm hu tajjeb għal drama, għal public speaking. Jiġifieri hawnhekk qed nallaċċa professjoni ma' attività li mhux formali, le? Kemm imorru ma' xulxi u l-istess l-isport. U fl-istess ħin, ħana daqsxejn ma li semmit Marvic, ħana daqsxejn l-opinjoni tiegħi wkoll, illi kwalunkwe ħaġa li nagħmlu ma rridux inħossuna li qed nippuxjaw biex nagħmluha, però rridu nsibu x'ħaj jiġbidna lejha. Bħal pereżempju, jien nista' ngħid kemm m'għandix aptit it-tifel iwasslu l-futbol illum, mhux aħjar noqgħod bil-qiegħda nara t-television. Jew inkella nista' ngħid
jiena ħammur inwassal il dak it-tifel għax jiena bħala ġenitur, bħala missier, ħanħoss dak is-sodisfazzjon illi l-tifel tiegħi entu llum jagħmel pass ieħor lejn is-suċċess tiegħu. Mela ħanżid biċċa miegħek għax għandi telefonata, ħanżid biċċa miegħek. U sakemm it-tifel qed jagħmel sport jiena ħammur mixja. Jiena kont se nsemmiha tikkombina żewġ affarijiet flimkien. Għax ġeneralment sija dejjem ħadd Sija u nofs. u mhux kuwer titli tmur id-dar u tarġa' tmur għalihom, però għandna telefonata, hello? Hello. Iva, nsellimlek, Sinjura. Nsemmilkom ħafna u prosedent tal-programm. Grazzi, Sinjura. Ħanajdlek dwar uġieħ. Fil-parti tal-minkep, imma però il-wieċ, finta minnaħa ta' ġewwa, xin hekk dawaridek, innaħa ta' ġewwa. Sowa? Għandu ġieħi xin in-nislad, ma hekk innaħa ta' ġewwa. U da ma kien ordna l-ispizja biex nagħmel is-sada hemm. L-uġieħ. Pero l-aħjar, Sinjura, ovvjament, tkellem professjonist. Ġamor, taw li għadde Karina bisti. Ċi tamel follow-up taħħa, ovvjament. Il-mistidna li għandi fil-programma ma jistawx jirrispondi. Kurtax insaqsi mistoqsi oħra, dwar di tal-irqad. Sowa. Ma jtijaj ċaħġa fuq l-irqad. Jenna Italija mamura, norqot trittijat. U mbad kif dak nistemba u daqsek, ma norqodx iżjed. Kemm għandek żmien jekk ma jimpurtax Iva, lef daqsek ma fih. Anzjana? Anzjana. Normali, Sinjura, taf l-anzjanità. Anzjana sew. Ġifieri kull anzjan li nitkellem miegħu dak il-ħinijiet. Kollha Iva, Sinjura. Però dejjem għal pariri professjonali ovvjament kellem l-esperti. Grazzi tal-li qed tissegwina, Sinjura, l-ġurnata tajba. Tkellimt ukoll fuq meta immorru nagħmlu l-eżerċizzju jekk jaqbadniex verament aktar ġeħri jew le. Allura qed inkunu qed nippruvaw innaqsu l-ikel. Kif se nagħmlu? Tajjeb, mela, iktar huwa eżerċizzju li qed isir tul tal-ħin, aktar hemm ċans li jaqbdek ġuħ wara. Waqt illi sabu illi jekk l-exercise isir għal nofsija jew anqas imma jsir tajjeb, iċ-ċans illi jaqbdek il-ġuħ huwa anqas. Mela, bl-Ingliż jgħidu it suppresses hunger, jonqos l-aptit tal-ġuħ. Meta l-exercise ikun qasir u intensiv, waqt li jekk ikun inqas intensiv u għal aktar tul ta' ħin, aktar ħajaqbdek aptit. Da bħalma min jgħidlek ġieli imur mixja fil-kampanja tul, imur passiġġata twila u tex kemm jaqbadni ġuħ wara. Dik ma jgħidu l-arja belate. L-arja belate. Ma jkun belat xej fil-verità. Il-baħar, mela l-baħar. Il-baħar ukoll, spajni. Jiftaħlek l-aptit. Jiftaħlek l-aptit u tikollu il-ħaws biż-żejt u t-tadam. Ekku, issa jista' jkun talex inti tkun rilassata u tgħid issa ma daqsxejn relaxation, daqsxejn nikel imur, ġifieri jista' jkun tkun dik ukoll. Però normalment ikkoreġini jekk għandi żball Marvic illi wara session ta' nofsija ma jkollokx dak il-ħsieb illi iġri mmur niekol, xejn minn dan, anzi ħafna nies jgħidu li sa mmur niekol tinħossni mimlija. Dik hija l-verità. Għandna telefonat oħra qabel inkomplu bid-diskussjoni, nsellimlek. Hello, il-kulħadd. Tanti ieħor, Sinjura. Grazzi tal-informazzjoni li tittuna. Xtaqt nistaqsi xi affarijiet u nsemmi xi affarijiet. Ħansemmihom f'daqqa jekk jogħġbok imbagħad jekk jogħġobkom forsi tweġibuni. Iva, Sinjura. Mhux qed issemmu l-awm, xtaqt inkun naf jiena 60 plus. Inħobb l-awm, tistgħu tgħiduli kemm hu tajjeb l-awm u x'tajjeb. U jgħinx biex titlef mill-pis. Dik waħda minnhom. It-tieni ħaġa, nafu li f'Ottubru jsiru ħafna sports opportunitajiet bxejn li jagħti l-gvern. Naħseb tafal xi ġret nirreferi. Nista' nsemmi għal lifelong learning. Yes, Sinjura, Iva. Jiena tinkwitani naqra li xi trainers ma jkunux jafu minn ħajkunu l-klijenti tagħhom, ma servajt jiena. Jkunu trainers ovvjament jew PE teachers pereżempju mdorrin maż-żgħar. Kemm ikunu l ħaġa mħarġin biex jieħdu ħsieb ċertu età. Inkunu groups minu 80 u minu 18. Dik tinkwitani u l-aħħar ħaġa fuq l-ikel. U żgur li l-ikel iktar ma jkun binin tajjeb għalina, ma kemm tista' mara tal-familja tixtri ħut frisk meta jkun Semmejnija fil-fatt. 19 euros il-kilo. Iva, semmejnija fil-fatt. Finanzjarjament. Le ma importax, Sinjura. Ma vera nixtieq naċċenna fuq għadi. Żgur li jridu niklu brown bread, pasta brown, kollu ikel aħjar.
Imma Iva Marelli l-ħut illi anke fl-ibħra tagħna. Ekku. Grazzi Sinjura. Il-frott il-ħaxix vera prezz tajjeb u tajjeb. Imma ħut l-aqwa ikel ma nifilħux niklu spiss. Ħattilkom ħafna ħin u grazzi ħafna. Grazzi lilek, Sinjura. Grazzi, goodbye. Matteo, sfidejk. Mela, ħnibda mill-aħħar waħda u punt mill-aqwa. Osservazzjoni li jagħmlu ħafna nies illi jkunu attenti għal x'qed jieklu, dulsima, minn speċjalment jgħidu kif inita, ikollu pjan ta' nutritionist jew dietitian. Fej f'dan il-pjan tipikament ikun hemm is-serving sizes, mela tali ammont ta' grammi jew pereżempju tali ammont ta' tazzi, ta' kemm inti ħadd ikol minn kull porzjon li għandek bżonn. Għax inti għandek l-ammonti mniżlin, meta ħadd mur tixtri, ħafna nies isemmulna illi l-kont tas-supermarket qed jiġi jinqas minn qatt qabel għalfej għax qed tixtri l-ammonti li hemm bżonn u mhux aktar. Waqt li pereżempju u naqgħu għalihom jiġifieri għax hija normali ta' buy two get one free. Mela oġġetti li anke m'għandix bżonnu kważi naf li mhux se nieklu, ħanġibu. U bagħad tagħti l-kont għax bin-naqra tintera l-ġarra. Waqt li inti xtrajt li għandek bżonn, apparti li xtrajt ikelli ħajjejnek aktar biex tħossok, biex tidher u biex taġixxi aħjar, hemm ċans li anke frankajt mill-kont. Ħanibdew minn hemm. Ġifieri dik ta' min nikkonsidrawha. It-tieni net. Imma għax m'intix qed tixtri affarijiet żejda. Ekku. Għax il-sinjura li qalet li il-laħam, il-ħut li huma għalin fil-prezz, huma għalin, ġifiri min ikollu familja ta' 5 ħajjiswa. Bla dubju. Però minnaħa l-oħra jkun bad dawk il-flus nonfqhom bil-get one, buy one and get one free biscuits u gallettini, daka qed jiġi ċikku brinku bil-maqt. U ħan istokkja u mbagħad dak tant stokkjajt li spiċċajt nagħmih, etc. Issa kemm importanti